Bix l-autorita maltija turizmu tibda t-investiga l-legat konflitt ta' interess imwetta mid-direttur artistiku tal-MTA Lionel Gerada tritt istenna e-mail minn Antnet News. Dan l-erba fil-ħodu l-kapisikuttiv tal-MTA Karlo Mikallef meta staqsejnieħ fiex waslu l-investigazzjonijiet brabta mal-kas velat minn The Shift News aktar minn xarajn ilu. Għaddejn x-investigazzjonijiet għara l-legazzjoni l-direttur artistiku kellu konflitt ta' interess?

Fimt n-naħse. Rraptamadan il-kas, konna staqsejna u koll il-Ministru ta' Turizmu Klejtin Bartolo l ura fi 13 ta' frar jem wara li ġir il-kas fejn da' kienar Bartolo tinfarfara fuq l-MTA. Jena nħalli fidejn t-mexxija ta' l-MTA illi għandi fiduċja sħiħa jom sabiex jerawum għal-affarri ta' xom. proċeduri fl mta illi jena ma' nħatħoġ fjom għalix l-MTA għanda l-proċeduri taħħa li illi timxja maħom. Iżda, meta din il-ġemma staqsejna l-MTA. Ina tajna xnifmu l-proċeduri għadhom lan qasbis L-investigazzjoni tisiru ma ta' tibatu l-mistoqsijiet u ma uġbukom uffiċjalment. Mux prudenti li na' nikommenta personalment. Ġifiri biex jisiru l-investigazzjoni jirrit nabat e-mail? Fimtni naħse. Li xift news, kienu zvela u li Lionel Gerada, l-ex head of events ta' mta taħt l-ex ministru Konrad Mitzi, jinsab involut f'kumpanija privata relatata mal l-organizzazzjoni ta' avvenimenti tal-ispettaklu. Sitta xur ilu, il-Ministru Clayton Bartolo wijat illi kien sejuhu passi fil-konfront ta' ġerada, wara l abat illi fl-imkien ma' impiegati oħrajn kien bukkja minajr permess permesk ma' mar l-ussużi fl-Ukanda għal-ġimatejn tal-Festi tal-Meliet tal-2021. Biflus l-autorita li fi klim sempliċi mittaxi tal-poplu. Patra kollu, sorsi li tkellmu manet news spiegaw li ġerada xorta wahda kien baqa jitqies bħala l-faktotum tal-avvenimenti tal-MTA tantu hekk illi minn head of events u għakint meċa l-pozizjoni ta' direttur artistiku.